Meta l-ħamis fil-għaxija saret il-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti spikka l-messaġġ ta' ħeġġa li ta' l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat. Feluq it-tielet sena mill-bidu ta' mandat ta' gvern ġdid, il-Prim Ministru sostna li dan huwa l-moviment li qed iġib il-bidla kontinwa fil-pajjiż. Il-fatt li dan huwa il-moviment tal-bidla kontinwa fil-pajjiż. Dan huwa l-moviment li permezz tiegħu l-affarijiet mhux jiġu mitkellma, iżda jiġu imwettqa. Dan huwa moviment illi qiegħed f'din l-ewwel esperjenza tiegħu ta' gvern li jfisser li jagħmel ċertu żbalji, li jfisser li nistgħu nkunu aħjar fuq ħafna affarijiet, imma jfisser ukoll li qegħdin inwettqu. Ħadd ieħor jista' jitkellem. Aħna qegħdin inwettqu. Quddiem folla mdaqsa ta' żgħażagħ miġbura fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Prim Ministru qal li l-Forum Żgħażagħ Laburisti li tkun il-katalist għall-bidla li għandha tkompli isseħħ għall-aħjar. Sostna wkoll li f'xi waqtiet il-poplu jistenna aħjar u b'umiltà sħiħa jeħtieġ nirrikonoxxu dan. Anke fejn naħsbu li aħna għandna raġun imma n-nies mhux qegħdin jifhmuna, nkunu li biżżejjed li ngħidu isma' aħna rridu nirranġaw aktar. In-nies minna jistennew dejjem aktar. U jista' jkun hemm li bħalissa jkun hemm nies li huma ddiżappuntati minnha. Dan kollu mhux jaqtalna qalbna għandu. Dan kollu huwa li jagħtina il-kuraġġ u niftakru minn fejn bdejna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-isfidi li faċċja l-Gvern sa mill-bidu tal-ħidma tiegħu u kif dawn inbidlu f'riżultati pożittivi. Żied li jekk kif is-snin li moddija faxex differenti fis-soċjetà ħadmu flimkien favur il-bidla trid tibqa' tintwera bl-istess ħeġġa biex dan il-għan jintlaħaq. Hawnhekk appella l manifestazzjoni kbira favur din il-bidla li qed isseħħ. Jien nixtieq li din is-sena l-ewwel ta' Mejju jerġa' jkun festa kbira. Nixtieq li din is-sena fl-ewwel ta' Mejju anka fuq kollox iż-żgħażagħ jerġgħu jkunu protagonisti. Nixtieq lill familji, nixtieq lill pensjonanti, nixtieq li iż-żgħażagħ f'dan l-ewwel ta' Mejju li ġej ninġabru kollha fil-Belt Valletta sabiex nagħtu wirja tal-bidla li għaddejja bħalissa dan il-pajjiż.